L-anzjani f'dawna pajjiż fidejna huma jibqgħu fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif issoktaw iż-żjarat bħala parti mitħejjiet tal-Festi tal-Ewwel ta' Mejju bil-kap tal-Partit Nazzjonalista isib ħin iżur lil ħaddiema residenti f'San Vincenz. Flimkien ma' Shadow Minister Ivan Bartolo u Paolo Mifsubbonnici kif ukoll il-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Louisan Pulis, Bernard Grech iltaqa' ma' diversi ħaddiema f'din ir-residenza li tilqa' u tagħti kura lil numru kbir ta' anzjani. Mhux biss infermiera u tobba iżda fost oħrajn membri tas-sigurtà, inġiniera, ħaddiema tal-idejn u skrivana li l-kontribut tagħhom huwa essenzjali għal ħidma katina illi finalment twassal għal kura medika tal-anzjani. Fil-kummenti lil Net News, Bernard Grech faħħar l-impenn u d-dedikazzjoni lejn dawn il-ħaddiema. Ammirazzjoni kbira lejn il-ħaddiema kollha, professjonisti, tobba, tara l-impenn, id-dedikazzjoni fuq kollox li jgħixu il-ħidma tagħhom bħala vokazzjoni lejn l-anzjani tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-anzjani tagħna ma nistgħu qatt ninsewhom, iżda għandna nożżuhom, nirrispettawhom, nisimgħuhom u ma nabbandunawhom qatt, mhux biss bil-kliem iżda anke bil-fatti bil-għan il-kwalità tal-ħajja tagħhom ma tonqos qatt. F'daw fidejna pajjiżna. L-anzjani tagħna mhux biss huma nies li għandna dmir li nibqgħu nieħdu ħsiebhom irridu naraw illi nibqgħu ninvestu mhux biss fis-saħħa tagħhom imma li jkollhom verament il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Flimkien ma' tmexxija ta' residenza San Vincenz de Paul, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ġie milquh residenti u l-ħaddiema li jagħmlu parti minn din il-komunità. Wa ringrazzja lil dawn l-impjegati li jaħdmu f'din ir-residenza tal-anzjani u ddeskriva l-impjeg tagħhom bħala essenzjali għas-soċjetà. Ħadd pjaċir illum niltaqa' mal-ħaddiema, ħadd pjaċir nara l-engineering section imma anke wkoll ħaddiem oħra li jagħmlu diversi servizzi hawnhekk fosthom anke bla dubju n-nurses, il-carers, it-tobba, l-istaff kollu, anke staff ta' sigurtà, staff li isuqu lill-anzjani minn u lejn il-lokalitajiet. Ifisser ċar illi l-ħaddiema huma s-sinsla tas-servizz illi aħna nagħtu lill-anzjani tagħna u kemm huwa importanti li nkomplu investu anke f'dawn il-ħaddiema u nġaluhom iħossuhom li verament huma importanti fis-soċjetà u li fuqhom nibbażaw is-servizzi tagħna fosthom f'dal każ is-servizzi lejn l-anzjani tagħna. Francesco Catania, Net News.